Beffetti medjat l-infermira fl-isptar Mount Carmel et rifrutaw li jizidu sodot fil-wards taħħom, fil-wqat li se rifrutaw u kol aktar pazjenti meta swali ikunu mimlija. L-infermira u l-ħaddima li jahdnu f'dan l-isptar ta' kuljum et s sfidi gbar minħabba nuqqas ta' sodot, kaġunti għalu ta' swali minn flok sar tiġdijt fihom. Il-President tal-MUMN Paul Paċ sosna li l-Union ila tisħaq li servizzi tal-komunità mentali għatma jistaw juhdu post isptar Mount Carmel. Fil-fat mu attrezzat trezzat tal-popolazzjoni maltija u għemtiġa kbira ta' swali ġodda fl-istestar. Bħalissa, il-management ta' dan l-istar et kull tip ta' pressjoni fuq l-infermira ta' swali biex iżidu sodo ġodda fi swali. Dan kollu juri nuqqas ta' pjanar u nuqqas rispet għal l-MUMN għalit li musta tittollera li l-pazjenti u l-infermira għar fist Carmel i ibatu l-konsegwenzi minn ħabba pjanar ħazin. L-isqarja tejt li dan kollu juri bieċar li situazzjoni sejra l-ura kull-jum. Bil-management tal isptar Mount Carmel mandu l-ħiliet u lan qas l war kif il-qasam tas-saxha mentali f-Malta għandu jitmexxa. Lemju emmen s sostni li musa taċċetta li sodat mizjuda għandhom jitqedu fil kuruturi ta' swali, peress li dan se joħloq situazzjoni ulterjuri b'detriment għal pazjenti u l-infermira. L-isqarija temtejt li issa wasa li zmin li swali li jenal u minnħabba nuqqas ta' arranġament jinfetħu sabiex l-infermira u l-pazjenti jikollom ambjent sigur u izbaħ, totalment kontrarju għal dak li għet jġillum fi swali ta' dan l